Il-Prim Ministru tal-Greċja Alexis Tsipras iddikjara 3 ijiem ta' luttu nazzjonali wara li mietu tal-anqas 60 persuna f'sensiela ta' nirien qalb foresti u art aħrax fir-reġjun ta' Attika madwar Ateni. In-nirien huma l-aktar disastrużi fil-pajjiż għal aktar minn 10 snin bil-fjammi xprunati mill-irwiefen ħallu erda indeskrivibbli fil-villaġġ ta' Mati qrib il-baħar fejn inqeret numru sinifikanti ta' djar u karozzi. Rapporti mill-pajjiż qalu li nstabu l-katavri ta' 26 adult u tfal f'żona xi ftit metri biss il-bogħod mill-baħar. L-indikazzjonijiet huma li l-vittmi mietu manqin ma' xulxin wara li ndunaw li kollox kien mitluf u huma ma setawx isalvaw. Il-villaġġ ta' Mati jinsab fir-reġjun ta' Rafina li hu popolari mat-turisti lokali, speċjalment it-tfal li attendu il-kampijiet organizzati għal btajjel tas-sajf. Intant l-iskwadri għall-emerġenzi baqgħu jikkumbattu n-nirien bl-awtoritajiet Griegi qed jitolbu għall-għajnuna minn barra pajjiżhom. Jidher li ħafna mill-mejtin huma turisti li ppruvaw isibu forma ta' ken fl-aħħar mumenti terribbli ta' ħajjithom, iżda ma rnexxilhomx jiżgiċċaw il-fjammi. Waqt li n-nirien komplew jaqbdu fil-villaġġ ta' Mati, is-sindku tal-belt ta' Rafina irrefera wkoll għan numru kbir ta' mejtin li nħakkmu minn nirien waqt li kienu fil-karozzi inkella fil-bini. Ammont kbir ta' nies li salvaw xorta ġarbu ġrieħi terribbli minħabba il-veloċità tan-nirien. Din meta l-petrol boats u d-dajes ta' sidien privati ġabru mijiet ta' nies li nexxilhom jaslu sal-portijiet jew il-bajjiet waqt it-tellieqa id-disprata mal-fjammi. Fir-reġjun ta' Attika għadu effettiv stat ta' emerġenza bis-servizzi kollha ta' fejda ikunu mobilizzati. Iċ-ċifra tal-mewt fl-istess ħin tidher li qed tiżdied kontinwament waqt li ħafna nies li tilfu kollox fin-nirien se jeħtieġu l-appoġġ fit-tul biex jerġgħu iqumu fuq saqajhom.